Il-ħadd it-tajjeb. Illum l-20 ta' frar, is-sabaħat ta' żmien ta' matul is-sena. Nilqakom għal din il-qudiesa mill-Knisja tal-Madonna ta' Fatima fi Gwardamanġa e kif illum qed niċċelebraw il-fasta tal-Qaddisin ta' Fatima, San Franġisku u Santa Ġaċinta Marto. Żewġ aħwa rajja li l-Madonna deretilhom diversi drabi Fatima u tagħthom messaġġ ta' penitenza u talba. Imexxi l-qudiesa tal-lum l-Arċisqof Charles Scicluna. Santu, Amen. Il-paċi ma'kom. Qegħdin niċċelebraw din il-qudiesa fis-Santwarju Għażiż tal-Madonna ta' Fatima u parroċċa iddedikata lil dan it-titlu sabiħ tal-Madonna li fakkarna din l-esperjenza qawwija li kellhom 3 titfal għaliex ma kellhomx iżjed minn 10 snin fl-1917 meta l-Madonna deritilhom u xandret lid-dinja permezz tagħhom messaġġ ta' paċi. Stedina biex aħna nkunu devoti tat-talba sabiħa tar-Rużarju u nafdaw ħafna fil-qalb bla teba tagħha. Illum qegħdin infakru wkoll 2 minn dawn it-tfal lil Franġisku u lil Ġaċinta.
Franġisku miet fl-1919, kien se jagħlaq 11 sena ma laħaqx għalaqhom, kellu 10 snin, u Ġaċinta wkoll mietet is-sena ta' wara bħallum fl-20 ta' Frar 1920 u kellha 10 snin ukoll. It-tnejn mietu bil-pandemija ta' dak iż-żmien, bl-influenza Spanjola. U allura nitolbu l-interċessjoni tagħhom ta' dawn iż-żewġ qaddisin kanonizzati mill-Papa Franġisku biex jinterċedu għalina aħna u nippruvaw u jalla jirnexxiena b'wiċċ il-ġid noħorġu minn dan l-istaġun ta' tbatija. U ma kienu vittmi ta' pandemija 100 sena ilu, ħafna minna mill-quta. Malta u mal-mijiet li mietu bil-pandemija u tant nies oħrajn li tlaqtu u għadhom mill-quta bil-pandemija mhux hawn Malta biss imma madwar id-dinja. Illum li torbu l-interċessjoni tal-qaddisin Franġisku u Ġaċinta Marto għax it-tnejn kienu waħwa, Luċija kienet kuġina tagħhom biex il-mulej iħenna lina bl-interċessjoni tal-om u l-qalb tagħha bla teba u jeħlisna minn dan l-awġ. Illum Ġesu jitlobna xi ħaġa tqila l-aħwa. Jitlobna nħobbu lill-edewwa kemm tqila, kemm hi ħaġa diffiċli. Imma niftakru f'dak li għallimna meta għallimna nitolbu aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina. Allura mhux għax aħna wiċċna tost, aħna se nitolbuh maħfra ta' dnubietna l-koll kemm aħna. Nubiet kbar, żgħar, nuqqasijiet, kultant taqas inkunu nafu. Imma nagħmlu dan waqt li nimpenjaw ruħna li dak li se jagħtina b'xejn u għax iħobbna fil-maħfra tiegħu aħna naqsmuh ma' xulxin u bejnietna. Nistqar Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li naddibt ħafna bil-sieb, bil-kliem, bil-għemil u billi ħallejt mirjieti. Tija tiegħi bl-akbar tija tiegħi. Għalhekk nitlob lill-imqazza Marija dejjem Verġni, lill-anġu l-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija lill-mulej Alla tagħna. Jeħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Glorja l-Alla fil-għoli tas-smewiet u paċi fl-art lill-bnedmin ta' rida tajba. Infaħruk, inberkuk, nadurawk, natuk ġieħ, irrodulek ħajr għal-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox, mulej Iben waħdini Ġesu Kristu, mulej Alla ħaruf talla bil il-Missier. Inti tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Inti tneħħi d-nubiet tad-dinja il-qatt talb tagħna. Inti qiegħed fuq il-lemin tal-Missier ħenna lina. Għaliex int waħdek qaddis, int waħdek mulej, int waħdek il-għoli Ġesu Kristu, s-Santu, fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu. Għatina u Alla li tista' kollox li naħsbu dejjem fis-sewwa u li bil-kliem u l-emil nagħmlu dak li joġob lilek. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li Alla u miegħek jgħixu jsaltan fl-imkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ewwel ktieb ta' Samuel. F'dak iż-żmien
Sawl qam u niżel lejn id-deżert ta' Zif. U miegħu ħadd 3,000 raġel magħżula minn Iżrael ifittex lil David fid-deżert ta' Zif. U ġie David u Abisaj f'dejn l-eżerċitu bil-lejl. U Sawl kien mindut u rieqed f'nofs il-kamp. U l-lanza tiegħu kienet imwaħħla fl-art in-naħa ta' rasu. U Abner u n-nies tiegħu mindudin madwaru. U Abisaj qal David: illum il-mulej reħa l-għadu tiegħu f'idejk. Ħansamru mal-art b'daqqa waħda bil-lanza tiegħu stess bla ma nagħtih oħra. Imma David wieġeb lil Abisaj: la toqtlux, għax min qatmet idu fuq il-midlu tal-mulej u ħelisa. David ħallanza u l-ġarra tal-ilma minn ħdejn ta' ras Sawl u telqu bla ma ħadd ro jew intebaħ u bla ma ħadd stembaħ għax kollha kienu reqdin u nas tqil waqaf fuqhom mingħand il-mulej. David imbagħad qasam man-naħa l-oħra u qgħad fuq il-quċċata tal-għolja il-bogħod b'wisa' kbir bejniethom. U David għajjat: hawnni l-lanza tas-sultan, ħajjiġi l-hawn wieħed mill-qaddejja u joħodha. Il-mulej jirod lil kull wieħed skont il-ġustizzja tiegħu u l-lejaltà tiegħu. Il-mulej telqek f'idejja llum, imma jien ma rridx immit idejja il-midluk tal-mulej. Il-kelma tal-mulej. ħanin u twajjeb il-mulej. Birek ruħ tiegħi il-mulej, qalbi kollha mbirek l-isem qadis tiegħu. Birek ruħ tiegħi il-mulej u la tinsix il-ġid kollu li għamel miegħek. Twajjeb il-mulej. Flimkien, ħanin u twajjeb il-mulej. Twajjeb il-mulej. U li jaħfer dubit tiegħek kollha, ifejja il-mart tiegħek kollu, jifdi lil ħajtek mill-qabar, iħadnek bit-tieba u l-ħnina. Flimkien, ħanin u twajjeb il-mulej, idum ma jadab u kollu modrija, ma mexiex magħna skont ma ħaqqhom ħtijietna, ma ħallasniex skont ma ħaqqa ħżunitna. Flimkien, daqskemm imbiet il-vant mill-punent, hekk imbiet minna ħtijietna. Bħalma ħjan il-missier Qarri mill-ewwel ittra ta' San Pawl Apostlu lill-Korintin. Ħuti, l-ewwel bniedem Adam sar ruħ ħajja. L-aħħar wieħed sar spiritu li jagħti il-ħajja. Mhux l-ispiritwali ġie l-ewwel, imma l-ewwel in-naturali u mbagħad l-ispiritwali. L-ewwel bniedem mit-trab u tal-art. It-tieni bniedem tas-sema. Bħalma hu l-bniedem tal-art, hekk ukoll
huma l-bnedmin tal-art. Bħalma hu l-bniedem tas-sema, hekk ukoll huma l-bnedmin tas-sema. Bħalma aħna imlibsa ix-xbija tal-bniedem tal-art, hekk ukoll qatt nilbsu ix-xbija tal-bniedem tas-sema. Il-kelma tal-mulej. Nagħtikom kmandament ġdid, jgħid il-mulej. Bħalma ħabbejtkom jien, hekk ukoll ħobbu intom lil xulxin. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. Dawwar lu wiċċek ħalli jagħtik fuq in-naħa l-oħra. Min jieħodlok il-mantar, anqas il-libsa ma għandek tiċħadlu. Għati lil kull min jitolbok u min jieħodlok xi ħaġa tiegħek titlobilux lura. Kif tridu li l-bnedmin jagħmlu lilkom, hekk ukoll għamlu intom lilhom. Jekk intom tħobbu li min iħobbkom, xi ħlas jista' jkollkom? Għax il-midinbin ukoll iħobbu li min iħobbhom. U jekk tagħmlu l-ġejt lil min jagħmel il-ġejt lilkom, xi ħlas jista' jkollkom? Għax dan jagħmluh saħansitra l-midinbin. U jekk tisilfu xi ħaġa lil min tistennewh iroddilkom lura, xi ħlas jista' jkollkom? Il-midinbin ukoll jisilfu l-midinbin bil-ħsieb li jieħdu lura daqshekk ieħor minn għandhom. Imma intom ħobbu l-għedewwa tagħkom. Għamlu l-ġejt, isilfu bla ma tistennew xi ħaġa lura u l-ħlas tagħkom ikun kbir u tkunu wlied Alla l-għoli li hu tajjeb mal-ingrati u l-ħżiena. Ħennu bħalma hu ħanin missierkom. Tiġġudikawx u ma tkunux iġġudikati. Tikkundannawx u ma tkunux ikkundannati. Aħfru u ssibu l-maħfra. Għatu u jingħatalkom. Kejl tajjeb, marsus, meżżes sewwa u mburġat, iqegħdulkom f'ħoġorkom. Għax bl-istess kejl li tkejlu intom, jitkejjel lilkom. Il-kelma tal-mulej. Meta nisimgħu dal-klim ta' Ġesu, faċli nqarsu naqra wiċċna, qed nisimgħu jgħidilna ħobbu lill-għedewwa tagħkom, għamlu l-ġid lil min jobgħodkom. Mhix din il-loġika tad-dinja l-mod kif jirraġuna il-bniedem, speċjalment meta jkun irrabjat jew inkella vittma ta' xi inġustizzja. L-ewwel reazzjoni tagħna impattijielu, anke jekk jgħaddi żmien, inżomma fil-komma, mhux hekk
nirraġunaw. Ġesu l-ewwel ħaġa li jagħmel biex jipprova jipperswadina kemm dan il-parir indikazzjoni tiegħu ġej minn erf kbir. Jallimna li dan huwa l-ewwel nett tal-ikbar ġid għalina u li hija espressjoni kbira tal-imħabba li aħna bla ma rridu u hija ħaġa sew għandna lina nfusna. Kif tridu li l-bnedmin jagħmlu lilkom, hekk ukoll għamlu intom lilhom. X'aħna jekk nieqfu ftit, f'ħajjitna iżjed ma jgħaddi żmien iżjed u iżjed jiġri dan xi kallu jew tnejn tirfes żgur ta' xi ħadd ieħor. Xi żball tagħmel ukoll għax ħadd mhu perfett. U inti fl-iskiet ta' qalbek meta taxxaqa tkun trid min jgħadrek, min jifmek, min jaħfirlek. Ħadd ma jkun irid jaħseb li hemm xi ħadd għandu xi ħaġa fil-komma għalih. U allura jekk aħna nixtiequ li ħadd ieħor jgħadirna, jaħfrilna, jinsa xi biċċa kbira li nkunu għaxxaqna. Il-mulet jgħidilna hija ftit, oħti hija. Mhux ta' min tagħmel hekk ukoll ma' ħadd ieħor. Imma ma jaqafx hemm Ġesu. Anke għaliex jixtieq jgħallimna li l-ħarsa tagħna tkun il-ħarsa tal-missier tas-sema fuq kull wieħed waħda minna. Jien għandi l-privileġġ meta niltaqa' mal-poplu tagħna niltaqa' ma' ħafna ommijiet u missierijiet. U iżjed ma ra l-Evanġelju, iżjed nifhem li biex tidħol fil-qalba tal-Evanġelju trid tidħol fil-moħħ u l-qalb tal-omm u tal-missier. Għax l-omm u l-missier għamel x'għamel it-tifel, għamlet x'għamlet it-tifla. Meta mbagħad tgħaddi d-dadija tar-rabja u tal-umiljazzjoni, jgħidu imma dak ibni, imma dik binti. Forsi ma naċċettawiex mal-ewwel jew ma nammettuwiex mal-ġirien imma xi ħadd li jkun ġie għawwina, ma fil-fond tal-qalba l-omm taf li hija omm u l-missier jaf li hu missier. U l-muliet jgħallimna li l-ħarsa tagħna lejn xulxin tkun dik. Għalhekk jgħid ħennu bħalma hu ħanin missierkom. Għaliex dan huwa it-titlu għal qalb Ġesu meta jitkellem fuq Alla. Mhux hekk għallimna nitolbu meta jgħidilna għallimna nitolbu. Itolbu hekk missierna li inti fis-smewwiet. U l-Vanġelu tista' tgħid li huwa Ġesu li jarrafna il-qalb tal-missier għal kull wieħed waħda minna. U qed jgħallimna wkoll li kif nattrattaw da bejnietna rrid ikollna dik il-ħarsa. Il-ħarsa tal-omm, il-ħarsa tal-missier, meta tgħaddi d-dadija u meta tgħaddi r-rabja. Tiġġudikawx u ma tkunux iġġudikati. Hawnhekk qed jerġa' jgħallimna li kif se nkejjel jien ma nieħux għalija jekk imbagħad ikejluli bl-istess kejl. Tikkundannawx biex ma tkunux ikkundannati. Mhux biss min-nies, imma hemm xi ħadd li se jiġġudikani fil-verità. Li se jikkundannani jekk jistħoqli fil-verità.
donnu qed jgħidli inti irranġa qabel fit-triq se toqgħod fittex maħuk met inti miegħi għandek kont minn hawn sal-fliegu. U aħna mbagħad inkunu nistgħu b'wiċċ il-qudiem imqoddu mulej u ngħidulu naf li għandek x'taħfir li ta' imma provajt nagħmel ma' ħadd ieħor kif nixtieqek li tagħmel miegħi, Sinjur. U dal-argument il-mulej jifmu u jiftakru. Għaliex? Għax hu fit-talba li għallimna wkoll ngħidu aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina. Għaliex intażel l-ewwel qari tal-lum David li kellu l-opportunità li joqtol lill-għadu tiegħu Sawl li kien ifittxu għall-mewda u jurih sinjal, jagħtih sinjal lil Sawl, isma' jien stajt noqtlok imma għażilt li ma noqtlokx. U għalkemm David kien midneb bħalna għax-xaqa wkoll darba darbtej, il-mulej ftakar fil-ħniena li wera. Anzi, is-Salm jgħid ftakar f'David u fil-ħniena li wera. Hekk se jagħmel magħna. Aħfru u ssibu maħfra. Għatu u jingħatalkom. Kejl tajjeb, marsus, meżżes sewwa u mburġati edulkom f'ħoġorkom. Għax bl-istess kejl li tkejlu intom jitkejjel lilkom. Meta? Kif? Mhux biss min-nies, imma minn Alla li jaf u jara u jaraf. Imma tant iħobb li qed jgħinna biex meta nidru quddiemu mhux se jkollna idejna mimlijin bil-flus li għandna għaliex il-kefen m'għandux bwiet, il-kefen m'għandux bwiet, ma nieħdu xejn magħna. Imma qudiem Alla jdejna jkunu mimlijin bl-imħabbiet tagħna u bil-maħfra li hija espressjoni qawwija tal-imħabba. Kif tħobbu lill-għadu tiegħek? Billi taħfirlu. Min jaf kemm il-darba inkun qed inkellem ma' xi ħadd u ngħidlu imminti jekk tara ħassu ħażin fit-triq tobżoqlu le, ngħinu. Dik ir-risposta. M'hemmx għalfejn tagħmel inkwadru tiegħu fis-salut u tisjellu x-xema, m'hemmx għalfejn, imma inti jekk rajt il xi ħadd anke jagħmillek x'għamillek fil-bżonn ta' għajnuna, il-qalb tiegħek x'se tkun tal-ġebel jew tal-laħam. Jiena nemmen f'Alla wieħed il-missier li jista' kollox li ħallaq is-sema u l-art dak kull wieħed Ġesu Kristu. Imnissel minn missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, dawn minn dawn. Alla veru minn Alla veru. Imnissel mhux magħmul, natura waħda mal-missier u bih sar kollox. Niżel mis-smewiet għalina l-bnedmin u għall-fidwa tagħna. U ħal ġisem bis-seta tal-Ispiritu Santu minn Marija Verġni u sar bniedem. Salbu ħalina, bata taħt Ponzju Pilatu, mietu difnuh u fit-tielet jum qam minn bejn l-imwiet skont il-kodba mqazza. U tela s-sema u qiegħed fuq il-lemin tal-missier u għandu jerġa' jiġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin u s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. U fl-Ispiritu Santu mulej li jagħti l-ħajja li ġej mill-missier u mill-liben li hu meqjum mweġġa fl-imkien mal-missier u mal-liben u li tkellem fom il-profeti.
u fi Knisja waħda, qaddisa, kattolika, apostolika, nistqar ma'mudija waħda għal maħfra ta' dnubiet u nistenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Hawn ħafna affarijiet fid-dinja li jsewdulna qalbna, mibeda, ġlied, korla, inġustizzji u tbatijiet oħra. Nitolbu l-mulej jurina t-triq li twassal għall-għaqda u nitolbuh. Mulej, urina l-imħabba tiegħek. Mulej, urina l-imħabba tiegħek. Mulej, bl-interċessjoni ta' tfal qaddisa ta' Fatima, Franġisku u Ġaċinta, kun mal-Knisja tiegħek waqt li xxandar l-Evanġelju tal-maħfra u tal-imħabba nitolbu. Ismana nitolbu. Ressaq lejn xulxejn lil dawk li huma jedewwa ta' xulxejn minħabba nuqqas ta' ftehim nitolbu. Ismana nitolbu. Mulej jagħmel politikanti jkunu kapaċi jaħdmu fis-soċjetà mingħajr ma jkunu okkażjoni ta' firda nitolbu. Ismana nitolbuk, mulej. Uri l-poplu tiegħek mulej il-ġmiel u l-kobor tal-maħfra biex inkunu nixbħu lilek missier twajjeb u ħanin nitolbu. Ismana nitolbuk, mulej. Uri id-dawl u l-imħabba tiegħek lill-qaddejja tiegħek Pauline Zara, Ivo Gallia, li inti sejjaħt minn dan il-wiet ta' dmuħ nitolbu. Ismana nitolbuk, mulej. Nitolbuk, mulej, tilqat talbtana bl-interċessjoni tal-qaddisin Francisco Ġaċinta Marto. U nitolbuk biex tbedna mill-pandemija, tatina s-saħħa u l-qawwa li naħfru u nħennu lil kulħadd u ma' kulħadd bi Kristu Sidna. F'dan moment offru
Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Aħna niċċelebraw mulej il-misteri tiegħek, nofrulek is-servizz tagħna kif inhu dmirna u fiċ-ċokon tagħna nitolbuk biex is-sagrifiċċju li sejrin nofru għal ġieħ tal-kobor tiegħek ikun jiswilna għas-salvazzjoni tagħna bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l fuq. Niżuħaj il-mulej Alla tagħna. Sewa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irrodulek ħajr. Għax int fil-ħina tiegħek hekk ħabbejt id-dinja li battilna lil ibnek il-waħdini biex jifdina. U ridtu jsir bniedem bħalna f'kollox minn barra dnub biex hekk tħobb fina dak li ħabbejt fih. Bl-ubidjenza tiegħu ksibna mill-ġdid id-doni li konna tlifna bid-diżubidjenza tagħna. Għalhekk mulej aħna wkoll mal-anġlu l-qaddisin kollha infaħruk u b'ferħ kbir intennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, ismewtu l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fl-oli tas-smowiet, imbirek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fl-oli tas-smowiet. Qaddis tas-sewint mulej, inti lajn ta' kull dusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien se ngħata biex minn rajħibati ħal ħobs ratti l-ħajr, qasam tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Hekk ukoll wara l-ikla ħall-kalċi reġerat il-ħajr tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u jxorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-dem li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rrodulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu.
Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxelda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku. Miegħi għaddej tiegħek mingħajr ma jistħoqli. Mal-Isqof Joseph li qed jgħinni, mal-Isqof Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazzom Malla Marija, mal-Arus tagħha San Giuseppe, mal-Apostli, mal-Qaddisin Francisco u Giacinta Marto u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu, jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox fl-imkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu. Kif għallimna u ridna nagħmlu li ben ta' Alla Ġesu għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smowit, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritin kif is-sema egda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina l-lum, aħfrilna d-nubitna palma naħfru l-minu ħati għalina. La daħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tiebol li nagħtihak il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem midnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li għat lill-Apostli tiegħek, inħallilkom is-slim, natikom is-slim tiegħi, la tħares lejn dnubietna. Iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slimu l-għaqda li intrid fiha int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi li xulxin. Il-ġisem fl-imkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu ikunu jiswew lilna li se nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf Talla li tneħħid nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħid nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħid nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħaj bil-mewt tiegħek kif rid minnek il-Missier u bil-ħidma tal-Ispirtu Santu intajt il-ħajja lid-dinja. Dan il-ġisem u d-dem qaddis tiegħek eħlisni minn ħtieti kollha u minn kull ħażen. Żomni dejjem fidil lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninfiret minnek. Mulej Ġesu Kristu nitolbok li din itqarbina bil-ġisem u d-dem tiegħek ma tkunx il-kundanna tiegħi. Iżda ħnina tiegħek tkun għalija ħarsin u l-fejqan ta' ruħi u ta' ġismi. Danu l-ħaruf Talla, danu li neħid nubiet tad-dinja. Ħenjin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda jbiss kelma waħda u ruħi tkun il-fejqa.
flimkien ngħidu it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija, imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. It-talba ħanamlu b'ringrazzjament li l-Anġlu tal-Paċi għallem lit-tfal ġewwa Fatima. Alla tiegħi, jiena nemmen fik, nadurak, nitma' fik u nħobbok. Qaddisa Trinità, Missier, Iben u Spiritu Santu, jiena nadurak profondament, nofrilek il-ġisem, id-dem, ir-ruħ u d-divinità, l-iktar prezzjużi ta' Ġesu Kristu, li jinsabu fit-tabernakli kollha tad-dinja, bit-pattija sħiħa l-profanazzjonijiet, sagrileġġi u indifferenza li bihom huwa offis. U għall-mert infinit tal-qalb l-aktar imqazza tiegħu u l-qalb la teba ta' Marija, jiena torbok il-konverżjoni tal-imsejkna mid-inbin. Amen. Nitolbuk Alla li tista' kollox biex niksbu l-frott tas-salvazzjoni li taħħar ċivejna r-ran
fil-misteri qaddisa li ċelebrajna bi Kristu Sidna. Il-mulej ma'kom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. Ta' menċkejken, minna ħatana, żewġ kodba prodott lokali tal-komunità tagħna, wieħed minn Faderreno u l-ieħor minn Patri Ivan. U għot jaċkejkna l-karità. Grazzi ħafna. Grazzi li. Naslu fit-tmiem din il-qudiesa mis-santwarju dedikat lil Madonna ta' Fatima fi Gwardamanġa li huwa mmexxi mill-Patrijiet Dominikani. Is-santwarju nfetaħ fl-1955 u fl-1968 sar knisja parrokjali. Il-qudiesa tal-lum saret propju minn din il-knisja għalli qed infakru lil San Franġisku u Santa Ġaċinta Marto, żewġ ċaħwa lil Madonna deritilhom 6 darbiet. Franġisku miet fl-4 ta' April tal-1919 fid-dar tal-familja u b'kollox 10 snin u xahrejn. Ġaċinta mietet fl-Lisbona fl-20 ta' Frar tal-1920, xahar qabel għalqet l-10 snin. Dawn it-tnejn huma l-iżgħar fost il-qaddisin mhux martri u huma eżempju ħajta mħabba u tbatija għall-insara kollha. Qabel intemmu l-qudiesa tal-lum ngħidu flimkien it-talba bit-tħejjija għaż-żjara tal-Papa Franġisku fostna. Mulej Ġesu Kristu, għalik tixxennaq ruħna. Għamel nitolbuk li żjara tal-Papa Franġisku fostna tkun waħda li tlaqqana miegħek biex nitaxqu bimħabtek u fl-ispirtu tiegħek narfu l-koll li aħna wlied ta' missier wieħed u ngħixu r-rabta tagħna ma' xulxin fis-slim. Amen. Min qalbi nawguralkom il-kumplament tal-ħadd it-tajjeb.